L-Għodwa tajba. Illum 3 ta' April il-Knisja Kattolika tiċċelebra Jum il-Ġimgħa l-Kbira, tifkira tat-tislib u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Se nibdew dan il-jum solenni bit-talb tal-Uffiċċju tal-Qari u t-tifħir ta' sbieħ il-jum minn ġewwa l-Oratorju tal-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Nistednukom tingħaqdu magħna f'dan il-mument ta' talb immexxi mill-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Kapitlu Metropolitan. Mulej jiftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu bin Alla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Kristu bin Alla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bil-lejna l-mulej, ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nesu quddiemu bana ta' ratti l-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Kristu bin Alla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Għaxan la kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qijan tal-art, tijomma il-ċaċet tal-olijiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu bin Alla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Ejjew inqumuh u nixteħtu quddiemu, għarkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġġ tiegħu. Kristu bin Alla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu,
Ma tlebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u tentawni missirijietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu bin Alla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel, u jingħad qalbu mħassra dan il-poplu, u triqati ma jarfux. Għalhekk tlift fil-għadab tiegħi, ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu bin Alla fdina b'demmu ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Kristu bin Alla fdina b'demmu ejjew nadurawh. U Alla jeħlisni. Mulej fit-texenni. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Infaħruh bleħen wieħed u nsebħu r-rebħa kbira li ġab il-feddej tagħna bis-sagrifiċċju tiegħu u li s-salib inweċħu stendard hekk mimli glorja. Kif l-ewwel bniedem tqarraq u daq il-mewt mill-frotta li kiel bil-ħsara tiegħu, il-ħniena ta' min ħalqu weditu dik is-sija fejqan mill-istess sowda. Flimkien fil-pjan tas-salvazzjoni hekk kien meħtieġ għalina biex l-erf ta' Alla jeleb ħżunit il-qarriq tagħna u l-għodda stess tal-għadu jagħtiha lilna bduha. Kif waslitilna l-milja ta' żminijiet skont kentu, bagħat lill-Missier lill-Ibnu ħallieq tad-dinja kollha li tnissel vġuftom verġni u tnissel bniedem bħalna. Magħluqa 30 sena ta' ħajtu bħala bniedem, min rajħ il-feddej tagħna fid-drieħ il-mewt ingħata, ħaruf bla dnub sar vittma fuq is-salib għal ħatja. Tingħata dejjem glorja kif lill-Missier u Liben, hekk lill-Ispiritu Santu it-Trinità qaddisa li l-grazzja tagħha fditna u dejjem qiegħda żżommna. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Is-slaten tal-art għam u l-gbarat ftehmu bejnietom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Għaliex ixxewxu l-ġnus u l-popli iħallnu għal xejn? Is-slaten tal-art iqumu u l-gbarat jiftehmu bejnietom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Ħankissru l-ktajjen tagħhom u ntajru minn fuqna l-irbit tagħhom. Dak li hu fis-smewwiet jitħak bihom, il-mulej biċċajt jeħodhom. Imbagħad ikellimhom bil-erra bil-qilla tiegħu ikexkixhom. Għax jien għamiltu is-sultan tiegħi fuq Sion l-għolja mqazza tiegħi. Irrid inxandar id-digriet tal-mulej u għalli ibni int jien illum nissiltek. Itlobni u l-ġnus natik bwirtek u truf l-art bi priża tiegħek. Kbvirga tal-ħadid inti tkissirhom bħal ġarra tal-fuħar frak tagħmilhom. U issa slaten ifmu sewwa, twidbu intom li taħkmu l-art. Aqdu lil-mulej bil-biża u bir-roda riġlejh busu. Li ma jadabx u intom tinqerdu għax ma lajtixel il-illa tiegħu. Ħin jadaw kollha li jistkennu fil-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien is-slaten tal-art għamu u l-gbarat ftehmu bejnietom kontra l-mulej u l-midluk tiegħu. Ħwejġi jaqsmu bejnietom jaqtu ix-xorti għall-libsa tiegħi. Alla tiegħi għaliex tlaqtni bqajt il-bot u ma salvajtnix
ma tajtx widen għall-ajjat tiegħi. Alla tiegħi ngħajjad binar u ma tweġibx, ngħajjad bilejl u ma nsibx mistrieħ. Imma inti tagħmmar fis-santwarju u lilek ifaħħar Iżrael. Fik ittamaw missirijietna, fik ittamaw u inti ħlistom. Lejk għajtu u inti ħlistom, fik ittamaw u ma tfixklux. Jien ndudu tal-art u mhux bniedem, zebliħ tan-nies kazbir tal-poplu. Daw kollha li jarawni jitħqu bija, jajbuni, iħarku rashom u jgħidu. Fidejn il-mulej jintelaq, ħajjeħilsu u ħajsalvahu la bih jitaxxa. Imma inti minn ġu fommi l-qajtni, fiħdan ommi fis-sot edni. Fuqek eduni sa minn twelidi, int Alla tiegħi sa minn ġu fommi. La tidbieċ minni, għax qrib u it-taħbit u ma unħat biex jenni. Għata gnides daru miegħi, barrin qawwija ta' Bażan għal-uni. Bħal om miftuħ għal fuqi, bħal il-jun li jaħtaf u jajjat. Ninsab ħall-ilma msawwab, għandi għadmi maqluħ kollu. Qalbi i bħal xema, id-dub ġewwa fija. Bħal inixef bħal xaqufa, il-sini mwaħħal maħrniki, ninsab mitfuħ fuq trab il-mewt. Abdak li bdaru għalija, ġemani sħżina rassewni. Taqbuli dejja u riġlejja, nistanot għadmi kollu. Bajnijom fuqi ħarsu lejja, ħwejġi jaqsmu bejnietom, jaqtow ix-xorti għall-libsa tiegħi. Mulej la titbeċ minni, għawa tiegħi fit-texejni. Eħlis li mis-sejf lil-ħajti u mill-klieb lil-ħajti l-għażiża. Mill-ħaq l-jun salvani, min qarn il-gniedes li msejken. Inxandar ismek lil-ħuti, infaħrek f'nofs il-ġema. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien, ħwejġi jaqsmu bejnietom, jaqtaw ix-xorti għall-libsa tiegħi. Jaħruni dawk li jfittxuli ħajti. Mulej, la tċanfarnix fil-korla tiegħek, la twiddibnix fis-saħna tiegħek. Għax il-vleġeġ daħlu fija u idek tafas fuqi. Xejn musħiħ f'ġismi minħabba l-għadab tiegħek, m'hemmx saħħa f'għadmi minħabba ħtijieti. Għax nubiet tew fuq mir-rasi, bħal toqol kbir għalija jafsu fuqi. Irrejħu jdennu il-ġrieħi tiegħi, ħtija tal-bluwa tiegħi. Ninsab milwi u mifni għall-aħħar, il-jum kollu naddih fidwejja. Għax qabadni ħruq f'ġembejja u xejn sħiħ ma għandi f'ġismi. Mifni nħossni u mfarrak għal kollox, najjat minħabba it-ferfir ta' qalbi. Sidi, qudiemek hi x-xewqa kollha tiegħi, it-tnejjed tiegħi mhux moħbi minnek. Qalbi tħabbat, saħti ħallitni, id-dawl ta' għajnejja wkoll naqasni. Ħbibi u sħabi mill-mart tiegħi jitgerxu, rabati iżommu il-bot minni. Xibka ħejjew li dawk li jonsbuli ħajti, iqassu fuqi dawk li jixtiequ li d-deni, il-ħin kollu l-qer inassu. Imma jien bħal trux li ma jismax, bħal imbikkem li ma jiftaħx ħalqu. Namila ta' wieħed li ma jismax, bħal wieħed li xejn ma għandu xi jgħid. Għax fik mulej jien nittama, inti li twieġeb sit u Alla tiegħi. Jienet ma jifirħux minħabba fija, ma jiftaħrux fuqi jekk jiġri nuqot. Għax jien wasalt biex naqa' u d-batijieti dejjem quddiem għajnejja. Tijieti jien nistqarrom nitħasseb fuq id-dnub tiegħi. Tqawwew dawk li għal xejn b'xejn huma kontrija,
Żdiedu dawk li għal xejn joboduni. Dawk li jrodduli għal ġid id-deni, dawk li fuli għax nimxi sewwa. La tħallinix mulej, Alla tiegħi tidbieċ minni. Fittex għatini l-għajnuna, Sidi is-salvazzjoni tiegħi. Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Jaħruni dawk li fittxuli ħajti. Għamu kontrija xhieda qarrieqa. Fi żunitom ħarġu ta' giddieba. Qari mill-Ittra lill-Lut. Ħuti, Kristu ġie bħala l-qassis il-kbir tal-ġid li diġà ġie u daħal minn tinda aqwa u aktar perfetta li mhijiex maħduma bidejn il-bnedmin, jiġifieri mhijiex ħolqien ta' din l-art. U daħal darba l-dejjem fis-santwarju, mhux bis-saħħa tad-demm tal-mos u tal-oġiela, imma bis-saħħa ta' demmu stess. U b'hekk kiseb fidwa għal dejjem. Jekk id-demm tal-mos u tal-gniedes u l-irmiet tal-oġiela imraxxax fuq dawk li huma mniġsa jista' jqaddishom billi jagħtihom l-indafa tal-ġisem, kemm aktar id-demm ta' Kristu li bl-Ispirtu ta' dejjem offra lilu nnifsu vittma safja lill-Alla jista' jnaddaf il-kuxjenza tagħkom mill-emil immejjed biex taqdu lill-Alla l-ħaj. U għalhekk hu medjatur ta' paċ ġdid, testament ġdid, biex wara li seħħet il-mewt għal fidwa tal-ħtijiet li saru fi żmien il-patt ta' qabel, dawk li huma msejħa minn Alla jiksbu l-wirt ta' dejjem li hu wedhom. Fejn ikun hemm testament, ikun meħtieġ li tixxandar il-mewt ta' min għamlu, għax testament jibda jgħod wara l-mewt. U ebda saħħa ma jkollu sakemm dak li għamlu jibqa' ħaj. Kien għalhekk li janqas l-ewwel patt ma twettaq mingħajr demm. Għax Mosè wara li nieda lil poplu il-kmandamenti kollha kif titlob il-liġi, ħaddem tal-oġiela u tal-mos flimkien mal-ilma u bis-suf aħmar u l-frijaj tal-issopu rax l-istess ktieb u l-poplu kollu u qal: dan hu id-demm tal-patt li Alla ordnalkom. Hekk ukoll rax bid-demm it-tabernaklu u t-tagħmir kollu tal-kult. Ta' bilħaq skont il-liġi tista' tgħid kollox jissaffa bid-demm u bla tixrid ta' demm m'hemmx maħfra. Jekk mela kien meħtieġ li xbijat tal-ħwejjeġ tas-sema jissaffew b'dan il-mod, dawn l-istess ħwejjeġ tas-sema kellhom jissaffew b'sagrifiċċji aqwa. Għax Kristu ma daħalx f'santwarju magħmul bidejn il-bnedmin li hu biss ġbija tas-santwarju velu, imma daħal fis-sema stess biex issa jidher għalina quddiem Alla.
u daħal hemm mhux biex minn żmien għal żmien joffri lilu nnifsu bħalma l-qassis il-kbir jidħol kull sena fis-santwarju biex joffri demm ħaddieħor. Li kieku kien hekk kien ikollu jibati ħafna drabi sa mill-ħolqien tad-dinja. Imma issa der darba l dejjem meta waslet il-miljat ta' żminijiet biex ineħħi d-dnub bis-sagrifiċċju tiegħu innifsu. U kif hu miktub għal bnedmin li għandhom imutu darba biss u wara dan isir il-ġudizzju, hekk ukoll Kristu wara li joffra lilu nnifsu darba biss biex jitabba bid-dnubiet ta' kulħadd, għad jerġa' jidher darba oħra mhux biex ineħħi d-dnubiet imma biex isalva lil dawk li qegħdin jistennewh bil-ħerqa. Ħaduh bħal ħaruf għal qatla, ħaqruh u waqgħet għalihom bla ma biss fetaħ fommu. Kien moti għal mewt biex jagħti l-ħajja lill-poplu tiegħu. U offra ruħu għal mewt u kien magħdud mal-midinbin biex jagħti l-ħajja lill-poplu tiegħu. Qari mill-katekezi tal-Isqof San Ġwan Grisostmu, il-qawwa tad-demm ta' Kristu. Trid taf x'qawwa għandu id-demm ta' Kristu? Immorru lura bil-ħsieb tagħna fuq id-demm li ieħor moti b'eżempju tiegħu. Niftakru f'dak li fl-imoddi kien ġbija tiegħu u naraw xtejt l-Iskrittura taż-żmien ta' qabel. Oqtlu ħaruf ta' sena għal Mosè u roxxu d-demm tiegħu fuq il-bibien. X'inti tgħid Mosè? Huwa demm il-bejjem jista' jeħles lil bniedem fruħu? Jeħilsu ħafna qal, mhux għax hu demm imma xbieħ jingħata eżempju ta' demm il-mulej. Għalhekk issa l-għadu iżjed u iżjed jaħrab x'in jilmaħ mhux id-demm ta' xbija imraxxax fuq il-blata tal-bibien, iżda d-demm tal-ħaruf veru ta' Alla iħammar fuq xoftejn il-fidili, id-demm li jikkonsagra il-blatiet tat-tempju ta' Kristu. Trid tara x'qawwa oħra għandu dan id-demm? Nixtieqek tara minn fejn ħareġ l-ewwel, minn liema għajn nixxa. Dan id-demm ġiena l-ewwel nett mill-istess salib. Il-bidu tiegħu kien ġenb il-mulej. Meta Ġesu miet, kif kien għadu mdendel mas-salib, resaq suldat, fetaħlu ġenbu b'daqqa tal-anza u minnu fih ħareġ ilma u demm. Wieħed ġbija tal-mamudija li ieħor sinjal tal-misteru. Is-suldat fetaħlu ġenbu u deg il-ħajt tat-tempju qaddis u jinsibt teżor għażiż u niftaħar li ksibt għana li ma bħalu. Hekk sar minn dan il-ħaruf. Il-lut qatlu l-ħaruf u jinksibt il-frott ta' dan is-sagrifiċċju. Demm u ilma mill-ġenb. Inti li qiegħed tismani, ma gidekx tibqa' għaddej ħafif, bla ma tiqaf taħseb fuq il-ħwejjeġ li hemm moħbija f'misteru kbir. Baqa' li ngħidlek kliem ta' tifsira mistika u waħdanija. Qedlek li dak l-ilma u d-demm huma sinjal tal-mamudija u tal-misteri. Għax tassew bihom twaqfet il-Knisja
bil-ħasil ta' tnissil ġdid u t-tiġdid tal-Ispirtu Santu, jiġifieri bil-mamudija. U l-misteri li jisom ħarġu minn ġenb il-mulej. Iva, Kristu bena l-Knisja minn ġenbu, kif minn ġenb Adam issawret Eva martu. Kien għalhekk li Pawlu wkoll xehet u qal: aħna minn ġismu u minn għadmu, rid jgħid minn ġenbu. Għax bħalma Alla rrid li l-mara tissawwar minn ġenb l-ewwel raġel, hekk ukoll Kristu ħareġ ilma u demm minn ġenbu għalina għat-tiġdid tal-Knisja. U kif Alla fetaħ il-ġenb ta' Adam mitluf fin-nasa tiegħu, bl-istess mod wara l-mewt ta' ibnu tana l-ilma u d-demm. Araw kif Kristu għaqqat miegħu l-arusa tiegħu. Araw bliema ikel jitmaħħa. Bl-istess ikel nitwildu u nieħdu l-għajxin tagħna. Għax kif l-omm taħt il-qawwa tal-ġibda naturali tfittex tajjex lil-bina bil-ħalib u d-demm tagħha, hekk ukoll Kristu bid-demm tiegħu jgħajjex lil dawk li jagħtihom it-tnissil ġdid. Kontu mifdija mhux b'xi ħaġa li tintemm bħalma il-fidda jew id-deheb, imma bid-demm għażiż ta' Kristu bħal ħaruf bla ħtija u bla teba. Permezz tiegħu aħna l-koll għandna fi spiritu wieħed idħul għalant il-missier. Id-demm ta' Ġesu Kristu binalla inaddafna minn kull dnub. Permezz tiegħu aħna l-koll għandna fi spiritu wieħed idħul għalant il-missier. Insibu paġina 17. Alla anqas lill-ibnu stess ma ħelisa imma taħ għalina il-koll. Ikollok ħnina minni o Alla fi tjubitek, fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijiti. Ħasilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Għaxin narafhom ħtijiti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt, u dak li hu ħażin f'għajnejk għamil. Hekk jinara fis-sewwa tal-kelma tiegħek, u bla teba jidher il-ħaq tiegħek. Ara jiena sawwart fil-ħtija, u fid-dnub nislitni ommi. Inti li tħobb il-qalb sinċira, għallimni l-erf fil-fond ta' qalbi. Roxni bl-ilma u nisaffa, aħsilni waktar missilni bjaħa. Għamel li nisma il-ferħu lena, biex għadmi li inti sħaqti tenna. Dawar wiċċek minn ħtiti, ħassar ħżuniti kollha. Oħloq fija qalb safja o Alla, u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, neħħix minni l-ispirtu għaddis tiegħek. Rod li lena ta' salvazzjoni tiegħek, u bispirtu qalbini wettaqni. Lil-bidin binnallem triqatek, u l-ħatin lejk jerġgħu lura. Eħlisni mill-pina tal-mewt o Alla, Alla tas-salvazzjoni tiegħi, u l-sini faħħar il-ġustizzja tiegħek. Iftaħ li xoftejja Sidi,
u fommi xandar il-tifħir tiegħek. Għax lilek ma joġbok xi sagrifiċju, noffrilek vittmi maħruqa u ma tilqahomx. Is-sagrifiċċju tiegħu Alla u l-qalb nidma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Għamel il-ġit lil Sion fit tjubitek, erġa' jibni l-ħitan ta' Ġerusalem. Imbagħad tilqa' bil-qalb vittmi xierqa, sagrifiċċji ta' vittmi maħruqa u mitmuma. Imbagħad nofrulek aġġila fuq l-artali tiegħek. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Alla anqas lill-Ibnu stess ma' Elisa, imma taħ għalina il-koll. Ġesu Kristu ħabna u ħallina u ħallna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu. Mulej waslet widnej għal-fama tijek, mill-emil tijek jiena bżajt mulej. Safti snini ħorra ġeddu, safti tiħorra għalbru, fil-kolla ġit u dimajnej il-ħnina. Alla ġej min Teman, min muntanja Faran ġej il-qaddis. Sebħu jiksis mewit, forġitu tiksil-laħar. Dijitu isa dawl min idu l-leħu raġġi, emmek tinsab moħbija l-qawwatiju. Intrix biex issalva l-poplu tijek, issalva l-midluk tijek. Għaddejt bizzwimel tijek fuq il-bahar, fuq it-qalliħ tal-il-mijiet kotrana. Jismajtu ħassejt fija roda kbira, għal dan il-ħoss xoftejja bdew jirtrodu. Ħassejt għadmi jitmermer, il-passi tiegħi bdew jirtredu taħti. Noqgħod bil-kwiet nistenna jum il-għawġ li għati feċ għal dan li qed jisma'na. Qarjek kebdan war ma trotti t-tina u xejn ma jagħtu idwili. U l-frott ta' siġar ta' zebbuċi qarra, u raba xejn ma jibqa' jrot tal-likel. U l-merħla tejb mill-mandra u bejjem ma jkunx hemm fl-istalel tagħhom. Imma jien xorta nifraħ fil-mulej, nitenna falla salvazzjoni tiegħi. Il-mulej sidi u għal-qawwa tiegħi, riġlejja jagħmilhom li bħal ta' ċrif u jmexxi l-passi tiegħi fuq il-għoljiet. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Ġesu Kristu ħabna u ħalna minn dnubitna bis-saħħa ta' demmu. Naduraw mulej salib tiegħek u nfaħru nsebħu l-qawmin għaddis tiegħek għal-ħajja, għas-salibek kien ta' għena għad-dinja kollha. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej, faħħar l-Alla tiegħek Sion. U jsaħħaħ l-istanek ta' bwibek, u jbirek ġewwa fik l-ulidek. U jqiegħed fis-slimi trufijiet ta' artek, u lilek blaħjar qamħi xebbek. U
u jibat fuq l-art il-kmand tiegħu, bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu. Jibat is-silġ bħas-suf, ixerret bħarmit il-ġlata. Jitfa' s-silġ bħal-frak tal-ħoħos, u jgħat l-ilma bil-kesħa tiegħu. Jisemma kelmtu jinħalli s-silġ, jonfoħ ir-riħ tiegħu u jiġri l-ilma. U jxandar kelmtu lil-Ġakob, illi ġitu d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamelek ma ebda poplu, lil-ħadd marra fid-digriti tiegħu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Naduraw mulej is-salib tiegħek, u nfaħru u nsebħu il-qawmin qaddis tiegħek għal-ħajja, għax salibek kien ta'ena għad-dinja kollha. Mill-ktib tal-profeta Iżajja. Araw, il-qaddej tiegħi jisib ir-risq, jola, jintrefa u jkun il-fuq minn kulħadd. Bħalma ħafna baqgħu mistaġba bih, għax wiċċu tħassar, donnu ma kienx bniedem u s-sura tiegħu ma kontx tqisha ta' bniedem. Ekkat jistaġbu ħafna minħabba fih. Quddiemu slaten jalqu ħalqhom, għax jaraw ġrajja li qatt ma semmit u jifmu dak li qatt ma semgħu bih. Minħabba fina, Kristu obda sal-mewt, Anzi sal-mewt tas-salib. Inqumu bil-wifqa. Għamlu kidba u waħluha fuq is-salib. Fija kien hemm miktub: Ġesu ta' Nażaret, Sultan tal-Lut. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael, għali ġizuru jifdi l-poplu tiegħu. Huwa għafalina għawa ta' salvazzjoni, dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi, fomm il-profeti qaddisin tiegħu. Biex jisalvana mill-edewa tagħna u mill-dejn daw kollha li joboduna. Bekk juriħnina ma' missirietna u jiftakar fil-pat qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lil Abram missierna li għatina. Li meħlu sin min idejn l-edewa tagħna, naqduh bla biża. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-ġussija qudiemna. U inti tfajjel tissejja profeta tal-oli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex taraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra tad-dubietom. Irġa' mill-qalb ħanina tal-Alla tagħna, li batilna mill-oli żjara tax-xemx tila. Ħajdawa lil dawk li jinsabu fid-dlamit u d-del tal-mewt, ħalmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliħ. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għamlu kidba u għahluha fuq is-salib, fija kien hemm miktub:
Ġesu ta' Nazaret, Sultan tal-Lud. Il-fiddej tagħna għadda minn dbatijiet ħarxa, ħal-mewt u rid ikun mitfun biex hekk jasal għall glorja tal-qawmien għall-ħajja. Nadurawh minn qalbna u fiċ-ċekon tagħna nitolbuh u ngħidulu. Ħen għalina mulej. Mulej u mallem tagħna li minħabba fina obdejt sal-mewt. Għallimna nobdu u nagħmlu dejjem ir-rieda tiegħek. Int il-ħajja tagħna li bil-mewt tiegħek fuq is-salib ridt is-seta ta' dlamijiet u l-mewt. Seħibna fil-mewt tiegħek biex miegħek ukoll inqumu għal ħajja glorjuża. Sultan tagħna li għalina ħallejt lil bnedmin iżebilkuk u jitfok taħt riġlejhom. Għallimna nkunu umli bħalek għas-salvazzjoni tagħna. Int is-saħħa tagħna li tajt ħajtek għall-aħwa eżjiż tiegħek. Għatina il-grazzja li nħobbu lil xulxin kif ħabbejtna int. Salvatur tagħna li ftaħt idejk fuq is-salib u ġbitlek il-bnedmin kollha. Iġma' l-uliet imxerda kollha ta' Alla fis-saltna tiegħek ta' salvazzjoni. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-dej. Ħares mulejn lejn din il-familja tiegħek, li għalja Ġesu Kristu sidna ma stmerx jagħti ruħu fidejn il-ħżiena u jsofri tbatija ħarxa tas-salib. U li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Ikun imbirek isem il-mulej. Min issa u għal dejjem. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li għamel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Iktar tard illum fit-3:30 ta' wara nofsinhar nistednukom tinaqdu magħna għall-azzjoni liturġika tal-Passjoni u l-Mewt tal-Mulej fil-Konkatedral ta' San Ġwan ġewwa l-Belt Valletta. Kulħadd mistieden jattendi. Nistednukom sabiex inkomplu dan il-jum fi spirtu ta' ġabra, silenzju u talb u nitolbu b'mod speċjali għal paċi fid-dinja u għal dawk kollha li qed iġarbu kull tip ta' tbatija morali, fiżika u mentali. Żur il-website randan.knisja.mt għal riflessjonijiet, talb u riżorsi għal dan iż-żmien kif ukoll biex tkun tista' tieħu sehem fiċ-ċelebrazzjonijiet fil-parroċċi f'Malta.